Għattiltlek li t-tifla u tfal se jispiċċaw fl-istitut. Dan kien id-diskors li allegatament għal Rodrik Kassar lil missier Bernice Kassar. Il-mara li nqatlet kisa u biret minn żewġ tiri ta' arma tan-nar allegatament sparati minn Rodrik Kassar stess fit-22 ta' Novembru f'Kordin. Il-ħamis filgħodu ssoktat il-kompilazzjoni fil-konfront ta' Rodrik Kassar quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud akkużat bil-qtil ta' iż-żewġ uliedu. Fil-qorti xehed l-Ispettur Sean Pony fejn insista li malli wasal fil-post ra kwantità kbira ta' demm. U stqarr li parti sostanzjali tan-naħa t'isfel ta' wiċċ il-vittma kienet imtajra għal kollox. Fil-waqt li spjega li b'kollox ġew sparati 3 tiri wieħed minnhom jolqot l-art. L-Ispettur kompla jiexet li l-istess Rodrik Kassar kien għamel ammissjoni ma' missier Bernice Kassar kif ċempillu fuq it-telefon tad-dar u nfurmah li qatillu lil bintu fil-waqt li kellu l-mobile tal-vittma fuqu għax kien ħadula. L-Ispettur saq li fil-post kien hemm diversi xhieda fosthom uħud li ġibdu filmati li qegħdin għand il-pulizija. F'dawn il-filmati il-mara tinstema' saħansitra tajja tal-għajnuna bir-raġel jisħaq mas-sewwieqa tal-vetturi preżenti sabiex jibqgħu għaddejjin daqs li kieku kien seħħ sempliċement inċident ta' traffiku. Fil-qorti jingħati li Rodrik Kassar kien qiegħed jistenna lil Bernice ġejja bil-karozza fit-tela u malli lemaħa għal-qilha triq bil-isa għan-nofs. Xhieda fil-post spjega li lemaħ lil Bernice Kassar bil-qiegħda bis-swit ir-rota ta' wara iżda l-akkużat għeddu li jisparalu jekk ma jwarrabx lem. L-Ispettur Pony saħaq li kien hemm xhieda wkoll li raw lil Kassar jispara tiri lejn martu b'xufiera ta' taxi tkun fost l-ewwel li ċemplet tal-emerġenza. Xhieda oħra spjegaw li ppruvaw isuqu lejn l-akkużat madankollu beżaw malli raw ħarmat barma tan-nar. B'kollox din ix-xena da meta għaddejja 7 minuti u nofs b'Kassar joħroġ għal mara b'senter żgħir li fih tista' taħżen ammont ta' munizzjon. Fil-qorti missier il-vittma ġew ċilja xehed li ċempel lil-bintu b'Rodrik Kassar iwieġeb u jgħidlu li qatillu lill-bintu. L-Ispettur sit jgħid li f'Mejju li għadda Rodrik Kassar kien attakka lil Bernice b'sikkina u kien telqet lura ta' għajxan taqrabata. Wa kompla jgħid li lejlet it-traċedja kien hemm ammont kbir ta' telefonati mhux imwieġba minn Rodrik lejn martu. L-Ispetturi Sean Pony u Camilleri Paul Camilleri qed imexxu l-prosekuzzjoni bl-assistenza tal-Avukat Angel Vella, Edward Grima, Darlene Grima mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-Avukati Franco De Bono u Marian Camilleri qed jirrappreżentaw lil Rodrik Kassar. L-Avukati Stefano Filletti u Marita Paġdemek qed jirrappreżentaw il-familja ta' Bernice Kassar. Il-kompilazzjoni tkompli nhar it-tnejn 19 ta' Diċembru fl-10 ta' filgħodu.